it-13 ta' Diċembru tal-1974 bħallum 50 sena Malta saret Repubblika. Kien ftit iżjed minn 10 snin wara li Malta saret indipendenti li pajjiżna neħħa l-monarkija Brittanika u l-kap tal-istat kien Malti. Meta Malta saret indipendenti fil-21 ta' Settembru tal-1964 fisser ukoll ir-Reġina Elżbieta II ta' Renju Unit kienet ukoll ir-Reġina ta' Malta. L-ewwel pass biex pajjiżna wasal għal din il-kisba storika kien meta il-Partit Laburista dak iż-żmien immexxi mill-Perizz Domingo Mintoff rebaħ l-elezzjoni ġenerali tal-1971. F'dik is-sena Ser Anthony Mamo inħatar Gvernatur ta' Malta minflok Maurice Dorman li kien il-mibgħut tal-Monarkija ta' Renju Unit f'pajjiżna. Sena wara il-Gvern imexxi mill-Perizz Mintoff innegozja mal-Gvern Brittaniku biex sal-aħħar ta' Marzu tal-1979 tingħalaq darba l dejjem il-bażi militari Ingliża. Kien fit-13 ta' Diċembru ta' 50 sena ilu meta il-Parlament Malti għadda liġi storika biex pajjiżna isir Repubblika b'49 ivvutaw favur waqt li 6 deputati nazzjonalisti ivvutaw kontra. Dan wassal biex Ser Anthony Mamo sar President ta' Malta. Hawnhekk indaqqet il-fanfarra indaq l-innu nazzjonali Malti u ġew sparati 21 tir. 50 sena ilu, it-temp kien tipikament ċitwi, iżda dan ma qatax qalb il-folla li nġabbret barra il-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt Valletta. Mill-gallerija tal-palazz ħareġ Ser Anthony Mamo, l-ewwel President ta' Repubblika ta' Malta, flimkien ma' Dom Mintoff, l-ewwel Prim Ministru ta' Malta Repubblika.